Kif tkabbar is-siġar, kif toħsib l-ambjent u l-annimali, kif tirriċikla l-iskart u l-iżvilupp sostenibbli kienu t-temi ewlenin fiera organizzata minn Trust Malta fil-Kulleġġ San Ġorġ Preca fil-Ħamrun fejn għar-raba sena konsekuttiva madwar 600 student minn skejjel differenti ipparteċipaw f'din il-fiera. Aħna nieħdu ħsieb l-ambjent biex ma naħlu filma u nieħdu ħsieb il-pjanti u nieħdu ħsieb in-nies. L-ewwel bdejna billi nsaqqu il-pjanti li ġiġa kellna u neħejna il-ħażin. U wara li għamilna dak, għamilna iżjed pjanti u xejjex. Aħna biex nieħdu ħsieb l-ambjent għamilna pjanta biex imbagħad l-iskola tiġi jisba. Qed niżraw iktar pjanti u affarijiet. Pereżempju qed nippruvaw nagħmlu plays biex innaqsu l-plastik. Din il-fiera tipprovdi opportunità lill-istudenti biex jitalmu dwar l-ambjent mill-preżenza ta' bosta entitajiet li kienu qegħdin jagħtu informazzjoni dwar suġġetti relatati mal-edukazzjoni ambjentali u edukazzjoni għall-iżvilupp sostenibbli. Fost dawn kien hemm rappreżentanti minn Ambjent Malta li saħqu li l-parteċipazzjoni ta' dawn it-tfal qed ħalli effett kbir fuq in-natura Maltija fosthom fejn jitlu siġar endemiċi. Indunajna l-siġra tal-fraxnu hawn Malta kienet naqset ħafna. Bdiet tinstab 50 widien. Aħna ġbarna iż-żerrija tas-siġra tal-fraxnu u rejna lill-iskejjel kif għandha tinżara, x'għandha bżonn u kif wieħed jieħu ħsiebha. Xejn speċjali. Fi żjara f'din l-iskola u fl-ewwel appuntament tiegħu bħala Ministru għall-Edukazzjoni, il-Ministru Owen Bonnici faħħar inizjattiva ta' din ix-xorta minħabba li jedukaw u jżidu l-għarfien fuq l-importanza tal-ambjent ta' madwarna. Stqar li l-parteċipazzjoni tal-istudenti minn madwar Malta għawdex fil-programm tal-ekoskola hija ta' 83%. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Owen Bonnici elenka x'ser tkun waħda mill-ewwel prijoritajiet tiegħu f'dan l-irwol il-ġdid. Jekk hemm gaps fis-sistema edukattiva, aħna nittrattawhom ma rridu lil ħadd jaqa' lura, irridu l-iktar studenti jkomplu jistudjaw ma jaqtawx qalbhom fl-età ta' 16-il sena. Il-Ministru żied jgħid li jrid ibiddel l-idea li l-edukazzjoni tispiċċa meta xi ħadd jalaq 18-il sena fejn tenna li ser jaħdem sabiex aktar nies jibqgħu jitħarġu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.